It-tfal kollha li jattendu l-programm Fram Football se jkunu jistgħu jgawdu minn 31 apparat ġdid li se jgħinhom sabiex jilagħbu l-futbol. Fram Football huwa kunċett maħsub sabiex it-tfal b'diżabilità li jagħmlu użu minn walking frame jew krozzi ikunu jistgħu jipprattikaw l-isport. Il-President ta' din l-organizzazzjoni Rita Darmanin Grima qalet li bogħod ta' 21,000 euro it-tfal se jkollhom l-għodod meħtieġa sabiex ikomplu jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom bl-aħjar mod. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta, Cutajar, qal li barra minn hekk kull tifel u tifla li għandhom bżonn għajnuna mobbli ma jinżammux lura minn dak li jħobbu jagħmlu. U allura li nagħtu l-għodda lil dawn it-tfal biex jipparteċipaw hija l-ħaġa li ridna nagħmlu aħna wkoll. Għodja ta' 31 frame biex jipparteċipaw sew lokalment kif ukoll fuq ix-xena internazzjonali. Il-Ministru għall-Inklużjoni Ġulja Farrugia Portelli saħqet fuq l-importanza li jinħoloq ambjent fejn persuna b'diżabilità tkun komda li tipprattika l-isport. Imma kif b'mod tanġibli anka fl-isports tfal u żgħażagħ ma jinqatawx lura. Imma aħna fid-dover li nagħtuhom dik l-għodda biex ikomplu jilagħbu flimkien ma' sħabhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Grima qal li minn barra li jtejbu l-ħiliet tagħhom, dawn it-tfal ikunu jistgħu jixprunaw il-ħiliet soċjali u komunikattivi kif ukoll jemmnu iżjed fihom infushom. Aħna obbligati li nagħtu l-assistenza kollha neċessarja sabiex dawn in-nies li huma ta' eżempju ikollhom l-għodda neċessarji sabiex iva jagħmlu l-kontribut tagħhom fis-soċjetà u iva juru illi kull sfida, kull ostaklu tista' tinbidel f'opportunità.